Nsemmilkom bibtana la oħra ta' dialogu darba suġġett interessanti l-ideoloġija tal-ġeneru u tfaltana. L-ideoloġija tal-ġeneru u liedna. Però ħan introduċi lill-mistednin tiegħi nibdew anke b'suġġett ieħor qabel u mbagħad inkomplu bis-suġġett hekk interessanti. L-ewwel ħaġa mistieden speċjali tal-lum is-Sur John Spiteri Ginger. U magħna għandna l-ħabib tiegħi wkoll Karmenu Borġ. Dan huwa programm ieħor issa mixjin pjuttost b'mod tajjeb ħafna, mtalla mill-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà. Jien qed nvassallu qed nieħu ħsieb li intalla dawn is-suġġetti u niddiskutuhom flimkien magħkom u allura nixtieqkom li tibqgħu magħna flimkien magħna nagħmlu dan id-dialogu. Ħbib tagħna, l-ewwel suġġett li rrid immur mill-ewwel għalih huwa s-survey li għadu kemm ħareġ il-ħadd li għadda fit-torċa ta' Sur Marmara li bażikament wieħed u ieħor qiegħed jerġa' jikkonferma r-riżultati wkoll tas-surveys tal-Malta Today, jiġifieri li kieku kellha l-mistoqsija kieku kellha ssir elezzjoni jerġa' jirbaħ il-Partit Laburista, però dak li aħna nħobbu nitkellmu dwaru. Dawk li qegħdin jgħidu maħniex sa nivvotaw. Nerġgħu darba għandna l-istess konferma tal-istess riżultat li tatna il-Malta Today, però darba għandna xi ħaġa interessanti. Dawk il-25% li l-Malta Today dejjem tqaltilna dawn huma dawk li mhumiex se jivvutaw. Ejjew ma ninsewx fuq li ma kontest qegħdin nitkellmu. L-elezzjoni li għaddew kellna 60,000 li wieħed u ieħor ħassru l-vot. U kellna 10,000 le 60,000 ma marrux jivvotaw, u 10,000 ħassru l-vot. Jiġifieri marru jivvotaw u ħassru l-vot. Kellna 70,000 kollox. Mill-elezzjoni sal-lum sena wara, dawn is-70,000 ġew issa 100,000. Kwart tal-elettorat Malti. Din l-informazzjoni ġdida ta' Sur Marmara pubblikata fil-torċa, però qed tgħidilna qed tagħtina breakout tal-dawn il-kwart tal-elettorat Malti min huma. Skont dak li ġie publikat fit-torċa, 13.5%, 13.5% li mhum issa jivvotaw huma min-naħa tal-Partit Laburista, jew għax kienu vvotaw qabel lill-Partit Laburista, u 10.7% ma nivvotawx huma votanti tal-Partit Nazzjonista fl-2022. Magħhom nerġgħu nikkonfermaw dak kollu li kienet qalet ukoll il-Malta Today. Hemm wieħed u ieħor kważi 8.2% f'dan is-survey tal-Malta Today kważi kien iqarreb l-10% ta' dawk li f'dan is-survey u f'tal-Malta Today qegħdin jgħidu ma nafux x'sa nagħmlu, huma indeċiżi. Jiġifieri jekk nagħmlu l-argument li konna għamilna ftit tal-programm li ilu wara li tħabbar il-survey tal-Malta Today u tiġbor dawk li 24.2% tal-Malta Today kienu anke 24.9% u kważi dawk l-10% jew hawnhekk għandek 8.2%, però dejjem għandek kważi 30%. Il-30% ta' dawn il-votanti allura huma pjuttost parti essenzjali min numru tal-votanti Maltin. Dan ħajkun l-ewwel kumment tagħna. Naħseb l-iktar mod ċar joħroġ il-fatt li għalkemm hemm min mhux qed toġbu l-politika tal-Partit Laburista, però xorta mhux qed jirbaħhom il-Partit Nazzjonalista. U allura mhumiex qegħdin iħossuhom komdi jmorru mal-Partit Nazzjonalista. It-tieni l-ikbar rimarka li nħoss responsabilità tagħha jien, imma nħossa din ir-responsabilità dejjem inħobb ngħid f'kull programm. Jiena nagħżel li niddeċiedi li nitkellem f'isem dawk li qegħdin jgħidu ma rridux nivvotaw. U nagħmel din l-għażla b'responsabilità il għaliex xi ħadd irid jitkellem f'isimhom. Jalla li jkun hawn iktar nies li bħalma nagħmel jien jagħmlu anke huma m'għandix il-monopolju
ta' dan id-dritt, m'għandix il-monopolju ta' din ir-responsabilità. Imma jiena bħala ex-membru parlamentari, illum il-ġurnata nħoss id-dmir morali li nitkellem fisem dawn. Għax dawn huma nies. Aħna n-nies. Intom parti minna. Dawn parti minnhom. Il-partiti politiċi naf kif jaħdmu. Faċilment jgħidu ħna dawn ma jimpurtanix minnhom. Illa li aħna niġu eletti minn dawk li jmorru jivvotaw, jekk jmorru jivvotaw 40% tal-popolazzjoni Maltija u 60 jibqgħu id-dar. Xorta jkollna gvern elett u jkollna oppożizzjoni eletta minn dawk li jmorru jivvotaw. Imma dawk li ma jmorrux jivvotaw, x'iridu jgħidu? X'qed jaħsbu? X'messaġġ qegħdin jibgħatu? U allura jien nażel li niġi nikteb x'nikteb fuq Facebook, nikteb fuq fil-blog ta' Simon Merċiqa nsemmiħaw għax ukoll jagħtini l-ispazju u rrid ngħid grazzi lil Simon Merċiqa għall-blog tiegħu, grazzi lil Mario u Rita tal-PM News, Public Media News. Dawn huma nies li jagħtu spazji. Media houses oħrajn iżommu l-ispazju għalihom u għal min jaqbel magħhom biss. Din hija ta' il-libertà li għandna f'dal pajjiż, il-libertà f'dal pajjiż irridu niġġieldu għalija. M'għandniex il-libertà li naħsbu li aħna għandna, m'għandniex id-demokrazija li naħsbu li aħna għandna, però ħanaddi immedjatament tal-Karmenu u mbagħad għal John ħalli naqsmu l-ewwel ħsibijiet u nimxu fuq suġġett ieħor. Tajjeb, kif semma Edwin, fil-fatt il-ħatleta kemm dok iż-żewġ surveys li jixbu ħafna xulxin. Jgħidu x'jgħidu s-surveys kollha li ħarġu għandhom din l-affarijiet komuni. L-aktar ħaġa komuni hija l-fatt li għandek kwart kważi tal-elettorat li qed jgħidu mhux se jivvutaw, issa għadu kmieni forsi għall-elezzjoni, ma ngħidu bħalissa sitwazzjoni hija kwarts. Ma ninsewx li dan kien fl-elezzjoni dik kellek numru mhux ħażin rekord għall-elezzjoni f'Malta. Li issa żdied. Jiena dejjem iħobb insemmi li għandek ukoll xi persentaġġ ta' xi 5-8% tal-votanti li jażlu anki jivvutaw jew partiti żgħar jew kandidati indipendenti li dik hija wieħed ta' min iqisha wkoll. U anki l-fatt li għandek l-oppożizzjoni minkejja l-gvern qed jitlef in-nies, l-oppożizzjoni mhux qed toħodhom. U dina naħseb taqqad anke ma' suġġett tal-lum għaliex naħseb ħafna nies għandhom affarijiet għandhom raġuni tal-fejn jiddiżappuntawhom il-politiċi għax għandhom problemi veri tal-ħajja. U minflok qed nintilfu llum għallum stess l-oppożizzjoni u l-gvern fuq ideoloġiji u teoriji fuq ġeneru illi fil-waqt li huma issues imma mhumiex l-issues prinċipali li fuq moħħ in-nies ma naħsibx jiena għax jekk ma jkunx da tip ta' riżultati. Ġifieri naħseb il-klassi politika Maltija jiena ngħid l-oppożizzjoni qed tagħmel veru anke l-gvern għandu problemi kbar, iridu jagħmlu naqra jaħsbu daqsxejn, probabbilment ma jinteressahomx għax jafu li ħajkunu fil-Parlament. Ma jridu jagħmlu jekk verament iridu serjetà u nerġa' l-oppożizzjoni qed tagħmel il-gvern, iridu jagħmlu daqsxejn eżami tal-kuxjenza jew eżami politiku għall-inqas tal-kuxjenza politika tagħhom u jaraw għaliex in-nies mhumiex qegħdin jefsu lehom jew n-nies qed jitbedu qed jiddiżappuntawhom mill-gvern ma mhux qed imorru fuq in-naħa tal-oppożizzjoni. John? Kwart tal-votanti jgħidu li mhux ħajjivvotaw u l-elezzjoni li kellna ma tantx konna l-bot mill-kwart. U dal-fenomenu ħajikber u jien iktar milli l-iktar li interessani mhux min huma imma għalfej. U għalfej hemm diversi raġunijiet, ħajkun hemm min għandu raġunijiet selfish reasons, ġifieri x'ma ħax plot jew x'ma mhux whatever. Imma naħseb xi ħaġa komuni li taqadhom da kollu huwa il-fatt li il-poplu kull ma jgħaddi żmien qed jinduna u jirrealizza li l-vot tiegħu fil-fatt ma jsarraf f'xejn, li ma jsarrafx f'rappreżentazzjoni. L-Ingliż ngħidula disenfranchisement. Sewwa, lu mhux qed imorru għall-oppożizzjoni għax fl-affarijiet fundamentali, f'affarijiet ta' valuri, f'affarijiet daw m'hemm xejn li jifridhom mill-gvern fuq kwistjonijiet ta' ideoloġija, daw kull ma jiġġieldu bejniethom huma fuq min hu iktar wieħed minnhom korrott. Sewwa, imma f'affarijiet li joqtol l-ħamel ħaj tal-bniedem ta' kuljum apparti l-ekonomija, imma
is-sigurtà fit-toroq, il-ġustizzja kif napplikawha, l-edukazzjoni ta' wliedna. Tifhem dina hemm aġenda trickle down mill-Unjoni Ewropea? Il-ġiex partit il-kbar. Il-handmaidens tagħha daw ġifieri kollha b'xi mod jew ieħor jew b'xi NGO jew whatever kollha finanzjati u kollha jippuxjaw l-istess aġenda. U l-poplu qed jirrealizza l-intella ċikku u ntella l-wensu ma tagħmel differenza xejn. So, u di mhux Malta biss qed tiġri mal-Ewropa kollha, u din hija kriżi ta' demokrazija fl-Ewropa kollha. Apparti hekk nemmen ukoll ma dan kollu li s-sistema politika tagħna qiegħda riesqa lejn l-aħħar. Issa, fid-dinja m'hemmx sistema politika perfetta li kieku l-bniedem jgħix fil-ġenna. Sowa, ħafna jiddependi ovvjament fuq il-valuri u l-karattru ta' min qiegħed fil-poter. Imma hemm sistemi aħjar minn oħrajn u s-sistema tagħna saret. M'hemm xejn xi jiddistingwixxiha minn monarkija assoluta, aħna neleġu monarka għal 5 snin li jaħtaf kollox fideh. B'impunità totali, b'arroganza u minnu ta' blu, aħmar, aħdar, whatever, ma tagħmilx differenza. S-sistema hekk qiegħda, s-sistema tippermetti l-Ministru ma jirrispondikx. Għax jgħidlek konfidenzjali di, confidential dan, għax ġifieri qed neleġi kien, u di ma għadux niddeludu ruħna, għax aħna ngħidu poplu sovran, mu veru xejn laqas fil-Kostituzzjoni meda di, huwa l-Parlament li huwa sovran. Huwa l-Parlament. U għas li jitla fil-Parlament da jista' jagħmel li jrid, la nistgħu nirrikoljaw, jista' jagħmel li jrid għal 5 snin da. U aħna resqin. Sowa, u hemm differenza fej qabel kellek il-partiti u l-gatekeepers tagħhom il-medja. U l-poplu kien biss kapaċi jaqra dak li għattejdu t-Times, jew għattejdu l-Nazzjoni, jew għattejdu l-Torċa. Illum ngħidlek li ċ-ċittadin ta' ċertu edukazzjoni kważi u iktar edukat u iktar informat mill-MPs li jizzattu biex jitilgħu fil-Parlament. Mhux illum tista' tiġi Times kemm trid tgħidli fuq il-Covid, imma jiena nista' mmur fuq l-internet, infittex kemm il-paper irrid, nara videos li rrid. So, ġifieri llum diffiċli tgħaddi titmejjel bin-nies bħala u d-distak bejn min supposta jirrappreżentana u dawk li suppost huma rappreżentati qatt ma kien daqshekk il-bogħod. U jekk l-affarijiet mhux ħajnbidlu b'mod radikali, ħajkun hawn disenfranchisement totali, dak in-numru ħajikber sostanzjalment u ngħidlek elezzjoni oħra, tnejn oħra, ħajkollna gvernijiet li jigvernaw b'minoranza tal-voti. Aħna għandna sistema wkoll fej Prim Ministru ta' pajjiż kif rajna bħal m'għandhom l-Ingilterra daġi imponut fuq il-poplu l-ewwel darba qabel ma ħareġ għall-elezzjoni. Bil-vot tat-tesserati ta' partit. b'9,000 vot. Li hija laqqas 1% ġifieri tal-popolazzjoni, imma ġifieri l-popolazzjoni irid joqgħod għal din deċiżjoni ta' 9,000 tesserat, is-sistema kif inhi mhix qedtejn. Għandek il-kriżi tal-morali, għandek is-sistema li mettejn xejn, u għandek kif qed ngħidu dawn l-affarijiet kollha li ġadin fi kriżi, għandna min ma jridx jiċċappas mill-politika, l-politika tattira l-artip ħana jdu hekk ta' nies li id-destin tagħhom qas li jmorru fil-Parlament jilleġislaw daw kif rajna fil-każ ta' Rozjan Kutajja di wara xahrej tissir Ministru kulħadd juża l-Parlament bħala stepping stone biex isir parti mill-Eżekuttiv. Mentri l-Parlament qiegħed hemm biex jiskrutinja l-Eżekuttiv. Dak huwa r-rol prinċipali tiegħu. Ġifieri għandna dawn l-affarijiet kollha u l-poplu qed jiġba' u minnu f'sessieħ illum ma jridx jiċċappas ma' politika, ma jrid jiċċappas ma' xejn, jaqbad jippakja l-bagalji wara li jiggradwa u jmur u jagħmel flus u ma jiċċappas mal-politika u whatever. U dik hija kriżi għax once li nitilfu l-fiduċja fl-istituzzjonijiet x'ha jiġri. Is-soċjetà issir iżjed ferm iżjed individwalista għax jekk jien mhux ħaniġi rappreżentat ma li ħanaħtaf whatever. La kulħadd qed jitħanżer. So ħadd ma jirrappreżentani, ma li nagħmel l-istess għalija. U dak huwa traċedja għal pajjiż. Il-traċedja. Skużani għax kun sibt li waqaft imma rrid inkompli minn feħħallejt. Mhux kważi ta' sikwejtek nispiċċa nagħmel imma il-punt tiegħek John kien tajjeb. Fir-rigward li wasalna f'mument jew ma nitħanżrux imma ma' wliedna. Bibtana, wasal il-waqt li nitkellmu fuq din l-ideoloġija tal-ġeneru u t-tfal tagħna.
Pero minn meta bdejna nippreparaw jiena u Karmien u mbagħad stedinna lil John għal dan il-programm u għandna dokumentazzjoni fuq xiex nitkellmu li hija dokumentazzjoni tal-istess gvern tal-Ministeru tal-Edukazzjoni il-policy paper tiegħu rigward l-inklużjoni fl-iskejjel tagħna, kelma sabiħa missiru naraw sewwa xi tfisser. Dawn il-ġranet bdiet tiġi diskussa fil-Parlament Att 45 u dan se jkun qed jemenda l-leġiżlazzjoni li hija l-affermazzjoni tal-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru, kapitlu 567. Tibżawx, ħan nispjegaw kollox u ħatifmuna fuq xiex qegħdin nitkellmu. Però ħan nagħmel l-ewwel ħsieb. Kemm hija kera il-korruzzjoni tal-flus? Kemm hija kera il-korruzzjoni tal-ġustizzja? Kemm hija kera il-korruzzjoni, il-kelma korruzzjoni tfisser tħassir, aħna nħassru xi ħaġa fl-ambjent. Però kemm hija ikraħ minn dan kollu il-korruzzjoni ta' moħħ it-tfal żgħar tagħna. Ikraħ minn kull korruzzjoni li hawn fid-dinja li għandna f'pajjiżna, l-iktar korruzzjoni kera li għandna hija l-korruzzjoni ta' moħħ it-tfal żgħar tagħna. U fuq dak li rridu nitkellmu, u kien qed jitkellem tajjeb John il għaliex qal kulħadd jiġi indifferenti, però nixbet l-attenzjoni tal-ġenituri. Tkunux indifferenti jekk għal kollox, imma l-menu fejn tidħol l-edukazzjoni ta' uliedkom. Immorru immedjatament għal din il-leġiżlazzjoni li qiegħda tiġi diskussa. Jien ma nistax nifhem kif għandna żewġ naħat tal-Kamra jaqblu fuq din il-leġiżlazzjoni. Ma kontx inkun hemm jienu naqbel. Għax din il-leġiżlazzjoni fil-qasir imma ħajitkellmu anke dwar sħabi hija emenda li qed issir għal-liġi li tiġa hemm li fija il-gvern u l-oppożizzjoni qegħdin jaqblu fuq kif ilaħħmu iktar, fuq kif idaħlu iktar deskrizzjoni ta' xi fisser riklamar, il-kelma riklamar għal dik li hija it-terapija tal-konverżjoni, it-terapija tal-bidla, conversion therapy, ta' minn meta persuna li jkun gay, jew eccetera, trans, eccetera, għax jieħu deċiżjoni li jarġa' jiġi straight. Din il-liġi qed issir apposta biex ma tħallihx, ma tippermettilux jitkellem, jiddeskrivi l-esperjenza tiegħu ta' kif saret jew seħħet fih dik il-bidla sabiex minn gay jew minn trans, eccetera, jarġa' jiġi straight. Din il-liġi ma teżistix għal min ikun straight u jrid isir gay jew trans, eccetera, irrid ibiddel il-ġeneru tiegħu. Ħanajdu minn ftit ieħor anzi se nkunu qegħdin mal-ħbib tiegħi. Naqbdu l-istess dokumentazzjoni li fuqha isegwu l-allima tagħna fl-iskejjel tagħna. U ħanibdew nifhmu xi ġifieri ġeneru skont textbooks li għandhom l-istess allima tagħna biex nifhmu intom il-ġenituri u aħna ġenituri nifhmu magħkom l-allima tagħna f'liema kuntest qegħdin jgħallmu lil uliedna. Imma l-ġeneru jfisser qegħdin jgħidulhom lit-tfal tagħna li l-ġeneru jien il-ġeneru tiegħi mhuwiex bil-fors maskil għax jien twieled maskil. Qegħdin jgħidulhom lit-tfal tagħna il-ġeneru mhuwiex dak li inti is-soċjetà tiddeċiedi fuqek minnu jew x'int, inti tiddeċidih int. Jekk jien irid inkun mara, jien niddeċidi li nkun mara. U jekk wara narġa' niddeċidi li nkun raġel, narġa' niddeċidi li nkun raġel. Kollox
U dak li ju skont il-feeling tiegħek. Mhux skont is-sesswalità li inti twilid fija. Fiftit kliem ħandur għal din il-leġiżlazzjoni. Din il-leġiżlazzjoni qegħdin naraw allura. Il-gvern jagħti iżjed description iktar ħanajdu hekk imlaħma iktar il-liġi li għandna fil-preżent biex meta xi ħadd jiġi mħarrek bħallum xahrejn din il-liġi tkun għaddiet, bħallum xahar din il-liġi tkun għaddiet, fil-qorti min jista' jkun imħarrek se jkollu din id-definizzjonijiet. Għalxiex u fiex ma jistax jitkellem jekk minn gej jew trans issa bewieħed u ieħor jgħidu li hawn madwar 72 ġeneru differenti, diġà għandna 72 ġeneru differenti, u jekk nibqgħu sejrin ma' żmien għandna 100 mid-ġeneru differenti ta' bnedmin. U din il-liġi tgħid tirreklama tfisser il-pubblikazzjoni u ħan nitkellem nikwota eżatt kif inhi miktuba, koma. Il-wiri, koma. it-tixrid, il-promozzjoni, koma, il-referiment tirreferi għal conversion therapy. Iċ-ċirkolazzjoni ta' jiġifieri informazzjoni, koma, jew l-autorizzazzjoni għal pubblikazzjoni tal-conversion therapy material f'dan il-każ. Il-wiri, koma, it-tixrid, koma, qed ngħid koma biex nagħmel enfasi li l-wiri jekk inti tagħmel wirja jekk inti turi xi ħaġa ukoll tista' tiġi imħarrek fuqha għax int turejt, għax int ċerritt it-tixrid. Promozzjoni, għax int tagħmel promozzjoni ta'. Kważi jien waqt li qed nitkellem biex qed nikkwota din il-liġi xtajt, jien qed nikser il-liġi. Jiġifieri jien jekk nagħmel dan il-programm xahrejn oħra u niġi narġa' nagħmel programm fuq il-conversion therapy. Il-terapija tal-konverżjoni tal-bidla li min gej jew wieħed minn dawk it-72 ġeneru jekk m'hemmx iktar u taqleb straight tarġa' tiġi lura għal dak li kont qabel, mara jew raġel, eċċetera. Jiena nista' niġi mħarrek, sempliċement għax nerġa' nagħmel programm li fih inkoqqijat. Infakkar lin-nies fuq jistgħu jiġu imħarkin. Ewa, promozzjoni, referiment, ċirkolazzjoni. Jew jista' raġonevolment jinftiem li jindika li persuna qiegħda tirreklama jew tawtorizza r-reklamar tkun involut fi prattiċi ta' konverżjoni, koma, jew qiegħda tiddeskrivi. Jiġifieri hekk Karmenu jiddeskrivi f'xi programm f'xi laqgħa. X'jiġifieri conversion therapy. Il-terapija tal-bidla, tbiddel lilek innifsek għal dak li minn dak li kont u ġej tal-li kont. X'taħwitu? Inti tista' titħarrek u hemm multi kbar u hemm ħabs involuti. Jew qiegħda tiddeskrivi ta' prova jew tippromovi b'mod favorevoli prattiċi ta' konverżjoni. Iżda bidla, konverżjoni hija kelma oħra l-bidla. Ġifieri dawn iż-żewġ partiti li għandna fil-Parlament bħalissa qegħdin jgħaddu waħda mill-uniċi liġijiet li hawn fid-dinja u x'hekk tal-conversion therapy għax imkien ta' fid-dinja m'hawn liġi bħal din, kważi m'hawnx. U li tiġi għandna nies li tħarku fuq din il-liġi ta' u l-istazzjon minn fejn qegħdin inxandru tħarrek u qed jittalla l-qorti u għandu fuq rasu mdandla multa u priġunerija għax ma dawn il-liġijiet ma tiċċajtax. U jiena ktibtu għedt li dan il-liġi tikkostitwixxi diskriminazzjoni fija nfisha għax ma tippermettix lil persuna li għandha dritt titkellem b'mod ħieles ma tippermettilux jitkellem b'mod ħieles. Dritt fundamentali tal-bniedem li jitkellem b'mod ħieles anke biex jixed dak li jemmen fih spiritwalment jekk hekk ikun il-każ bħalma tiġa kellna persuna li spiċċat imras għal qorti. Karmenu?
Fuq diet nkompli tajt anki fuq il-libertajiet u fuq daw il-liġijiet. Dal-axħar qed nara mim, tafu x'inhi mim tkun speċi stampa isa kartuni kollha jisu ħsieb hekk, speċi jkunu biex dak li jkun ġallu jaħseb u ġdar jkollhom nota umoristika. Ma daħħar qed nara numru ta' mim se jgħidu you cannot vote out of this. Jiġifieri anki għal John l-ewwel, daw il-liġijiet, daw is-sitwazzjonijiet qegħdin f'sitwazzjoni li assista tivvota f'elezzjoni u teħles minnhom. U din qed tkompli tiffrustra n-nies li forsi mdejqim dal-affarijiet u ma jdux jidħlu ma jdux jingaġġaw ruħhom fil-politika għaliex appuntu jaqtaw qalbhom mhux. U meta tqis qisu hekk senjuri 10-15 sen ilu, mhux qed nitkellem 30-40 sen ilu. U llum b'daw il-liġijiet, meta kellna l-iktar libertà tal-espressjoni? Dak iż-żmien jew illum? Għaliex ħaniġu fi situazzjoni isa bħal ta' George Orwell tan-1984 fejn laqqas taħseb ma tista'. Illum laqqas taħseb illum il-ġurnata ma m'għandniex il-bogħod minn daw Eżatt, u l-artificial intelligence, ġifieri jiena laqqas nista' għaddi li ħsieb minn ġo moħħi illi mur kontra dawn din ir-reliġjon ġdida bażikament. Ġifieri dana ġifieri inti ma tistax tirreklam, għax tiddeskrivi. Ġaqas nistat nera deskrivi x'inhi din il-ħaġa, għax nispiċċa kastigat, anki jekk jiena mhux qed nippromovija direttament, indirettament qed tiġi. Iddispjaċini li pajjiżna qabad triq ħażina u jiena l-biża' tiegħi waħda u mhux fatti naħseb il qudiem tkun ippruvata u konfermata. Pajjiżna jintuża bħala laboratorju għall-esperimenti soċjali għaliex pajjiżna huwa żgħir. Il-poplu Malti u dak li hu jama mix-xejn jew s'issa kien jama mix-xejn u moħħu fil-politika u għax il-partit tiegħek u qogħdu hemm u nħarqu 40,000 u 25 sena u dana u liħor u lumi, allura faċilment iddaħħal dat tip ta' liġijiet illi essenzjalment li kulħadd ħafetu ħażin. Għax l-uliet huma li ta' kulħadd. Ma hemmx blun, aħmar, aħdar jew x'kulur ieħor hemm fil-partiti. Hemm l-uliet huma l-uliet u l-uliet ħajspiċċaw ibatu. Nixtieq insemmi punt qabel ma ngħaddi l-kelma anke għal Ġwan, anke tħarrika li saret illum jien niddefendi l-libertà ta' li jkun. Jiġifieri sew jekk il-libertà ta' Mark Camilleri, sew jekk il-libertà tal-PM News, sew jekk il-libertà ta' Matthew Grech. Illum il-ġurnata stess kien hemm rajna lill-rappreżentant alternattiva jitkellem mal-Kummissarju tat-Tfal jakkuża lill-membri ta' partit qalu li marru u intimidaw it-tfal biex ma jattendux play illi mill-lider il-ġenituri ma tuhomx dawn it-tfal. Allura issa ħanġu fi stadju meta l-ġenituri jgħidu isma' ma jridux xi ħaġa li ssir fuq it-tfal ħanibdew waħlu nsibu f'minu waħlu u nitolbu tieħed azzjoni kontrih. Ħanġu f'din is-sitwazzjoni laqas fl-Unjoni Sovjetika, ġifieri ħanispiċċaw għandna libertà inqas milli kemm l-Unjoni Sovjetika b'din is-sitwazzjoni għax hekk laqas tista' jitwemmnu dawn l-affarijiet. Dana qed nitkellmu fuq nuqqas ta' libertà assoluta ħanispiċċaw tantu hekk li biex anki l-istess minoritajiet li suppost qed tipproteġihom ħajtilfu l-libertà tagħhom. U dan s-sarkazmu jek titlef l-ironija u s-sarkazmu fil-ħajja xifdallek. Ġifieri jiena dan li nixtieq ngħid u jiena dejjem nenfasizza fuq il-libertà, għaliex minn il-libertà l-bniedem ma jispiċċa u ma jistax ikun nibqgħu ngħaddu dal-liġijiet. Qed jgħadduhom minn persuna li din qasbis ġiet eletta mill-poplu qiegħda fil-Parlament għax għaddiet waħda mill-iktar miżuri taċ-ċajt biex ma jgħidx il-kelma eżatt. Il-famuża kwota tal-ġeneru ta' ridna ndaħlu 10 nisa, dawn ma ġabux voti biżgħet biex jitilgħu daħħalnihom xorta. U dina persuna laqqas biss ġiet magħżula mill-poplu bil-vot tal-poplu qiegħda hemmhekk u tgħaddi liġijiet fisem il-poplu imponuti fuq il-poplu. Issa jekk mhux dittatorjat dak x'inhu dittatorjat jiġifieri. Aħsbu senjuri, aħsbu għax il-futur mhux sabiħ. Ġun? Dan huwa eżempju ċar per eċċellenza fuq dak li konna nitkellmu. Fej NGOs influenti għandhom iżjed influenza u poter mill-ċittadin u mill-votant. Fej NGO li ma jeleġija ħadd, li mija kontibli lil ħadd, sowa għandha aċċess għal poter iktar milli għandu l-poplu. Għax dana mal-poplu
ma konsulta ħadd. Sowa, dana ħadd ma sema x'ixtieq il-poplu jew le. Imma issa tneħbew ta' parsi demokratiċi fil-fatt huwa totalment antidemokratiku. Qed neħbew wara s-soċjetà ċivili, this civil society li da ħafna minnhom huma NGOs, ħafna minnhom ukoll funded minn barra mill-pajjiż biex imexxu interessi vested interest speċjali sewwa u daw spiċċajna, ġifieri d-demokrazija tagħna spiċċat. Influenza, minnaħa influenzata mill-oligarki u l-interessi ekonomiċi tagħhom. Sewwa li jkunu wara l-ġiex partiti u ma tantx iħobbu jidru fuq quddiem. Imma minnaħa l-oħra għandna dil-msejħa soċjetà ċivili. U bl-iskuża l-paraventu tas soċjetà ċivili, is-soċjetà tan-nifisha u x'taħseb is-soċjetà m'għadix tiswa u allura m'għandniex għalfejn niskantaw da 25% tal-votanti qed jaqtaw qalbhom. Għandna eżempju per eċċellenza ieħor fejn m'hemmx differenza bejn il-partiti u qed jinduna l-poplu li m'hemmx differenza għax dawn imbuttati ħafna minnhom milju u ma qdiet globalisti. Sawa tal-Alpijan ħajgħamil differenza, mhux mill-istess tazza jxorbu daw. Sa Karmenu daqt naslu li għaz taħseb ċertu ħsibijiet ma tista' ġiġadin hemm Karmenu. Fil-liġi tal-hate speech, fil-liġi li daħlu tal-femmiċidju, x'qed jiġġudikaw l-intenzjoni. Issa jekk jeqtilt il-persuna qabel il-liġi il-ġustizzja naturali titlob li inti tagħmel ġustizzja fuq l-att. Fuq l-att innifsu jekk tilt nipprova li inti qtilt u whatever. Issa morna step oltre. Issa mhux qtilt imma kien kellek x'intenzjonijiet oħra, jekk qtilt għax kien itmara, jekk qtilt għax kien forsi xi membru ta' xi minoranza, dawn huma thought crime. U ġabdejna naraw l-inkonsistenzi, meta ċertu qassis kiteb ċerti affarijiet u jiġru bih il-qorti u qasnaf kemm il-gazzetti ma kkundannawx u ma nafx whatever. Meta ċertu ġurnalist għallhom morru splodu sewwa x'imkien għax daw kollha fundamentalisti, il-ġurnalisti kollha qabżu għalih għax kienet ikun sarkastiku, għax kienet ikun ironiku, issa to get it straight, jena ma naqbilx li morru jixluħ ġifiri dana, imma wasanna fil-punt assurd li ġat jiġġudikaw il-ħsieb u ħanarqaw. Qed jiġġudikaw, ġifiri tant kemm ambigo, tant kemm perikoluża li din hija arbitrarja. Mela wieħed qed jgħidu u l-medja kollha taqbes għalih għax koinċidenza da maqtuħ mill-istess pezza tagħhom. Imma xi ħadd li mhux maqtuħ, ġifieri ħanajdu hekk political opponent, jew huwa opponent, jaħsibha differenti minnu, dak we throw the book at him, dan huwa totalitarjanizmu, dak hu totalitarjanizmu fl-aħħar mill-aħħar ta' ġifieri. U qegħdin f'sitwazzjoni prekarja, ġifieri. Grazzi tal-ħsieb, però ritni għafaw il-lum darbohra nkomplu anka fuq dal-istess suġġett, fuq dil-istess liġi, nfakru l-membri parlamentari tagħna u nfakru lilkom ġenituri biex tkunu tafu din il-leġiżlazzjoni kważi qiegħda twassal biex tikser il-Kostituzzjoni ta' Malta. Illa għaliex fil-Kostituzzjoni ta' Malta aħna hemm miktubin il-liġijiet li lilna jipproteġunna x'inhuma drittijiet fundamentali tagħna. U anke l-artiklu 41 fil-Kostituzzjoni tagħna jagħmilha ċara li lilek u lili l-tfal tagħna jiddefinixxi u jiddefendi id-dritt tal-libertà tal-espressjoni, id-dritt tal-libertà tal-informazzjoni li tagħti u li tieħu. U allura jew nkunu attenti biex intom il-ġenituri tkunu tafu x'inhuma drittijiet tagħkom. U l-membri parlamentari li qegħdin jgħaddu din il-leġiżlazzjoni ifmu sewwa. Mhux li tmorru ngħidu iva naqblu biex nidru sbieħ għax dawn il-liġijiet qishom magħmulin biex jidru sbieħ ma' xi minoranzi. Dawn huma l-istess liġijiet li kif qal Karmenu ħajjoħloqu diskriminazzjoni ma' minoranzi oħra. Ejjew nkunu attenti. M'hemmx unur għal min sa jivvota favur din il-liġi, m'hemmx unur għal min sa jivvota favur liġi
li maħsuba biex tagħlaq ħal in-nies, m'hemmx unur għal min sa jivvota favur liġi maħsuba biex tħarrek il-min il-pulizija tal-ideoloġija tal-ġeneru. Kif għadu kemm qed jgħid John, nista' nkun jien għada u tista' tkun inti, u l-min ma jridux jixloħ ma jixloħx, u l-min ridu jixlu, din hija is-sitwazzjoni reali li qegħdin fih bħala pajjiż Malti. Dawn il-leġiżlazzjonijiet, dawn il-liġijiet huma tal-biża', huma kontra il-Kostituzzjoni Maltija, huma kontra id-dritt fundamentali tal-libertà tal-espressjoni ta' kull individwu, u għalhekk nitolbu lill-Partit Laburista fil-Gvern jaħsibha u lill-Partit Nazzjonalista fl-Oppożizzjoni, jekk irid ikun differenti mill-Gvern, jaħsibha darbtejn. Dawn il-liġijiet ma fihom l-ebda unur li tivvota favur li kieku tkun liġi li sseddaq, li ssaħħaħ l-ugwaljanza, r-rispett tad-diversità, iva naqblu. Naqblu li jkun hemm kull tip ta' rispett lejn kull feeling, lejn kull minu differenti. Dik iva, imma li nagħmlu lil xulxejn mod uniformi, l-uniformità ma tfissirx ugwaljanza. Ħanaddu għal dan id-dokument. Dan huwa dokument tal-Gvern. Dan huwa dokument tal-Gvern imsejjaħ A Policy of Inclusive Education in Schools. Jiġifieri huwa policy rigward kif l-iskejjel tagħna l-Gvern irid li l-Head of Schools tagħna l-allima tagħna imexxu l-iskejjel tagħna biex ikun hemm edukazzjoni inklusiva. Kemm kelma sabiħa. Hekk għandu jkun, hekk nistennew, inklusiva għal kulħadd. Inklusiva għal kollox. Jiġifieri dan huwa pubblikazzjoni tal-Gvern Malti. U jekk wieħed għandu din il-pubblikazzjoni u jiftaħ paġna 10, immorru għal dak iċ-chapter li fih miktub terminology. Jiġifieri għandek fl-ewwel ftit paġni tiegħu kliem li sa jintużaw waqt il-tekst ta' dan l-istess dokument li jagħmilha ċara lill-allima u l-Head of Schools li sa jużaw dan id-dokument sabiex fejn hemm il-kelma parent qegħdin nifhmu x'jiġifieri parent. Fejn hemm il-kelma ġeneru nifhmu x'jiġifieri ġeneru. Fejn hemm il-kelma diżabilità nifhmu x'jiġifieri diżabilità. Fejn hemm il-kelma diversity, diversità, nifhmu x'jiġifieri diversità. Hawnhekk fuq l-screens qed nara li d-direzzjoni qed tittallalkom il-kopja, il-qoxra tal-kopja ta' dokument li fuqu qiegħed jiena dal-waqt ħan ikkwota. Ħammur mill-ewwel. Ħalli nibdew nifhmu l-urġenza ħanajtek ta' dan it-tip ta' raġunar li dieħlin fl-iskejjel u li dan ir-raġunar din il-loġika sa tkun qiegħda tmexxi l-iskejjel ta' tfal tagħna. Intom il-ġenituri, ħammur mill-ewwel għat-tifsira ta' xi ġifieri parent. Għax intom il-ġenituri tridu tkunu tafu. It-teachers, il-Head of Schools, il-Ministeru tal-Edukazzjoni jew min kitiblu dan il-policy guidelines. X'jifhem meta jgħid parent. U fuq dan sa nagħti l-ewwel kelma mbagħad lil Carmen u l-John biex jikkummentaw. Parent refers to the biological or legal guardian of the learner attending the school. Parent jiġifieri ġenitur ifisser dak il-guardian. Kelma oħra l-guardian bil-Malti, dak li qed jieħu ħsieb, jagħti kura, responsabbli. Dak il-legal, dak li huwa legal, legali, għandu responsabilità legali li jħossib il-ledun vassallo, jew dak li huwa biological guardian of the learner. Issa niġu għalija ta' xiex qed tintuża l-kelma learner, ħanaqtalkom il-kurzità f'dan id-dokumentazzjoni mawx il-kelma boy jew girl, mawx il-kelma tfal, mawx il-kelma studenti, hemm il-kelma learner. Issa niġu għalija biex tifmu it-tfal tagħkom kif qegħdin jiġu meqjusa mill-Ministeru tal-Edukazzjoni mill-Istat Malti minn min jgħallimhom. Però fl-ebda ħin il-parent m'hemm miktub missieru hom. F'dan id-dokument tal-iskejjel għall-iskejjel tagħna, teachers tagħna,
m'hemm imkien referenza għal kelma missier u Jekk tibdaw tindunaw, issa sa nibdaw naqtaw barra. Dawk il-kliem li aħna dejjem konna mdorrin bijom, raġel, mara. Missier, Familja, naħseb hawnhekk ma tissemma mkien lanqas. Mela parent huwa dak il-biological or legal guardian of the learner attending the school. Carmelo. Fem, meta nisma' fejt, jiena nifhimha li ċertu lingwaġġ tekniku jintuża, però hija inkwetanti għaliex hawnhekk qed ninjaraw realtà, l-iktar realtà fundamentali ta' kull soċjetà li l-familja. Bażikament il-kelma family, il-kelma l-rabta sew jekk kieni bioloġika u se jekk kieni adottiva jew inkella legali, qiegħda tiġi literalment injorata. Ġifieri hawnhekk u l-veduċejna il-bnedmin ftit li bħal learner jista' jkun computer da jitgħallem, qed timputjalu. Ġidina ġajja inkwetanti, allura hawnhekk qed nitkellmu fuq il-possibilità li legalment l-umanità stessa qiegħda tiġi massa in question mark, jiġifieri. John? Dana huwa eżempju ieħor ta' xkonna ngħidu qabel. Ostensjonalment, dana ovvjament ħareġ dat dokument taħt l-imprint tal-Government of Malta, Ministry for Education, Sport, Youth and whatever. Pero jider ċar li da min kidbu kollu għax il-lingwaċ jorik u t-terminoloġija torik, jisu ġi outsourced ħanajdu hekk ċertu konsulenza, u da għalfej toħroġ ċar. Għax dal-lingwaċ imkien ma jagħti impressjoni li sar xi dialogu ma' teachers, sar xi dialogu mal-ġenituri, sar xi dialogu ma' xi ħadd. L-unika dialogu li sar huwa bejn il-Ministeru tal-Edukazzjoni u min kitibulu. U min kitibulu l-assumptions kollha u l-claims li hawn ġo fihom huma ġifieri totalment ideoloġiċi, ġifieri laqqas li ċken dubju minkejja studju wara studju wara studju, ġifieri jekk tmur fuq l-internet issibu papers kemm trid, allura jiena nippretendi dokument tal-gvern li ħajinfluwenza l-edukazzjoni ta' għoliedna, għalmenu jrid ikollu daqsxejn pros and cons, għalmenu jrid ikollu x'imkien jgħidlek fejn jiddiskutihom, x'kienu r-riżultati ta' daw id-diskussjonijiet, ċertu feedback xej, ġifieri u hawnhekk ġifieri forsi nitkellmu ma hawnhekk qed ngħidu qed nagħmlu ċertu claims jisu fl-iskejjel tagħna ġifieri kull minut tifel ta' ċertu tendenza ġifieri da qatt jiġi kalpestat, ġifieri u bullying huwa ħażin, għax bullying huwa dejjem ħażin f'kull ċirkostanza, ġifieri fi żmien ma kienx differenti, kont tiġi jekk kellek nuċċali oħxon kont tiġi bullied, jekk kont tiġi bullied, jekk kont oħxon kont tiġi bullied. Imma insi għadik. Imma ġifieri hawnhekk forsi nitkellmu fuq dal-annex ma nafx kemm fadlilna ħin. Imma hawnhekk. Kulli ma ħnissa naslu. Imma hawnhekk mela ħanamlu dal-punt. Aħna għadna mela ħanamlu dal-punt. Biex anke d-direzzjoni tista' tagħtina. Għax anka Page 11 anka r-referenzi li jagħtu huma kollha cherry picked biex jappoġġjaw dan nirretteq minn dawn narrattiva. M'hawnx studju wieħed, m'hawnx citation waħda, imkien li forsi għandha opinjoni kontrarja. Ġifieri dan biex jinistiden biex imorru jaqrawh il-ġenituri għandkom obbligu li tmorru taqrawh dat dokument li da pereżempju biex ma jiġix offis xi ħadd li ġifieri apparti d-definition ta' transgender u dawn l-affarijiet kollha huma li huma. Imma li pereżempju ħanibdew inġelu għax fetħu l-bieb hawnhekk. Inġelu lil-ludniedna jitkellmu anka jibdlu l-pronomi. Nizla biex ġifieri inta tiġġiel lill-ibni jew il-binti. Jgħid fl-opinjoni dik li hija gidba jew tmur kontra l-kuxjenza tiegħu, jew b'dak li qed jara bajnejh u qed jisma' b'widnejh. Imma inti il-gvern taħt penali ġifieri ħajġiel lill-uliedek qed intuħ is-saħħa l-gvern biex iġġiel lill-uliedek biex lill-uliedek iġielhom
iġelhom, saħan sitti dak bl-Ingliż jgħidulu compelled speech. Ġifieri nġelek, titkellem u nibdillek il-vokabularju u trid tgħidu trid u ma tridx. Trid tgħidu temminx fih jew ma temminx, trid tgħidu ma jinteressanix. L-aqwa li inti ħaddieħor ma jieħux għalih. John, dan id-dokument li għandna fidejna huwa a propositu, huwa propja dokument li jagħti linji gwidi li ħadd ma jista' jmirihom biex laqqas it-teachers l-għalliema l-head of schools illum għandhom din il-mażramon dan id-dokument li ma jistawx jiddeferixxu, ma jistawx ikollhom opinjoni differenti li hija il-kontrarja differenti li tmur kontra dan il-policy document li għandhom fidejhom. Jiġifieri id-definition ta' parent hija dik u ma jistawx jużaw il-kelma missier u flat edukattiv ħammurru għal kelma oħra. Dawn sa tkunu qegħdin ukoll jew ħajkolkom ċans tarawhom anke minn fuq l-istess website tal-PM News. Il-kelma f'paġina 11 learners. Memx learners qiegħda kelma sostitwita tieħu post. Il-kelma tfal. Mela f'dan id-dokument li jindirizza allura ħanajdu bħala l-kredu ma tistax inti tuża l-kelma boy jew girl. Ma tistax tuża l-kelma tifel jew tifla. Mela għal head of schools u għat-teachers għall-għalliema tagħna din il-liġi li qed tingħata għax qisu policy li ma jistgħux imorru l-bot minnu, learners refers to all children who are attending child care centers, kindergarten, primary, middle, secondary and post-secondary schools, resource centers, learning support centers, alternative learning centers and other educational institutions. Dawn huma il-kelma learners qed tieħu post il-kelma students. Qed tieħu post il-kelma boys and girls. Dan id-dokument ma fl-ebda ċirkustanza fih ma 80 paġna, fih ħafna kliem imma l-kelma boy u girl, bħalma l-kelma missier u father jew mother ma huma għax huwa miktub bl-Ingliż, ma huma imniżlin imkien. Karl. Naħseb dan eżempju ċar ta' meta il-fatt li hawnhekk mhux qed nitkellmu fuq pjan ta' edukazzjoni, meta nitkellmu fuq ideoloġija. Issa nafu li ideoloġija hija setta twemmin, setta mibnijin fuq ħanajdu hekk isu kredu ħanajdu hekk. Hawnhekk għandna dokument ideoloġiku qed jiġi maskarat bħala pjan edukattiv. Jiġifieri għala ma tistax tistenna ħjar. Mejja ngħidilna li llum il-ġurnata fis-seklu 21 fl-2023 qegħdin mela minn band għandek nies u għajni ħanki ftit tal-ġat ilu xi ħadd jgħid li saħansitra tibgħat titfal id-dottrina tindottrina ma tagħmilhom il-ħsar, ġifieri tibgħatu ma' reliġjon. Imma mbagħad li nimponu ideoloġija għax din mhijiex xi ħaġa dwar il-bniedem jagħtu minn ideoloġiku għadwek dik ma nagħux indottrinazzjoni. Issa jiena nindirizza n-nies seguna, aħsbu ftit kemm dawn l-affarijiet huma sew. Għax jiena l-Italija ma nagħmx li huma sew. Ġifieri unek mhux qed indaħħal l-ebda la ndaħlu attitudni kontra xi kategorija ta' nies, la qed indaħħlu xi attitudni kontra xi fehmiet, qed nitkellmu fuq dokument ta' ideoloġija illi ħajsir policy. Eżatt, li ħajsir policy. Dasek. Policy fisser li l-iskejjel tagħna kollhom xi fuq. Dawn il-kredu tal-iskejjel. Dassa ta' qabdu fl-Unjoni. Il-politika tal-gvern. Mela jekk tara l-Unjoni Sovjetika jew kellha l-Ġermanja nazzista kien ikollhom dak tip ta' affarijiet, kien ikollhom il-policies ibbażati fuq l-ideoloġija marxista jew kellha fuq l-ideoloġija hitlerjana jew dan kollu. Ġifieri qed nitkellmu fuq dokument ideoloġiku hawnhekk. Ġifieri bażikament. Jiena ġifieri qabel ma nara definitions l-oħrajn, l-ewwel definition li tolqotni hija d-definition ta' gender identity. U hawn miktuba refers to each person's internal and individual experience of gender which may or may not correspond with the sex assigned at birth, including the personal sense of the body, mur ifhem xi din dik, which may involve it to freely choose
expressions of gender, ġifri feeling da. Including name, dress, speech, whatever. Issa fuq dil-kussjoni, fuq di l-ewwel definition, li hija definition ovvjament li ħat affettwa l-komplement tad-dokument. Għax kollox jirrivolvi magħha da minkejja li hawn il-policy isima policy on inclusion. Ġifieri 90% tad-dokument fuq il-ġeneru għat jitkellem, ġifieri din hija fil-qofol tal-dana. U għaw għat jitkellem bħaqisu li d-definition hija accepted worldwide. Li hija xi terminoloġija ġifieri li kulħadd jaqbel fuqha. Metri jien nista' ngħidlek bil-qudiem ġifieri dan huwa paper minn Cambridge, dan huma mill-Gvern Amerikan, ħollihom malar. Li laqqas li nagħtu l-impressjoni li hemm qbil. Hemm qbil. At this level, ġifieri, insa policy, as fuq il-basic definition ma naqbil, u qbil serju, nuqqas taqbil serju ġifieri. Ma nistax nifhem jien kif gvern, speċjalment meta naraw gvernijiet oħra fuq ċerti affariġġati doqqu ritirata u għat jerġgħu jikkonsidraw whatever, aħna il-gvern tagħna huwa daqshekk kategoriku u dana. Kif nikkonkludi billi ngħid li jidher ċar li la kien hemm konsultazzjoni ma' spettru wiesa, inklus ma' psikjatri, inklus ma' xjenzati, inklus ma' kulħadd, dana huwa dokument ideoloġiku, u min huwa rajh jiġi għajqum minn ma jaqbilx miegħu. Jiena nixtieq li qabel ma nispiċċaw ħalli nfehmu li l-ġenituri ħajkunu jifhmu imma l-qoddim għandna programmi oħra nkomplu nisqu fuqhom. The use of pronouns. Issa bil-Malti tagħmilhom. The use of pronouns. Jiġifieri dawk li konna nafu he u she. Bl-Ingliż faċli. Bl-Ingliż issa sa jiġu they. For a more inclusive policy, the use of they huma shall be used for all genders even when referring to a single individual. Jiġifieri t-teachers tagħna ħajjiġu, din jiġu l-mogħtija istruzzjoni, policy. Ippermettila xin fil-Malti nifhem ħafna. Li t-teachers ħajġibuhom f'sitwazzjoni impossibbli. Fil-Malti il-pronouns jidher li min kiteb da ma tantx jaf il-Malti, min kitbu da dokument, laqwa nidru sbieħ u nidru moderni u progressivi, imma m'għandux idea tal-lingwa Maltija, għax fil-Malti għandna l-pronomi magħżulin. Dak, dik, dan, għandna il-pronomi possessivi, tiegħi, tiegħek, għandna magħżulin oħrajn huwa, hija. Ejja ngħidu b'xi mod imbenġlu hemm. Imma mbagħad għandna l-pronomi memużin. Kitbitula. Kitbet i? Lila. Tlet ġeneri f'kelma waħda li jagħmel il-lingwa Maltija effiċjenti ħafna. He gave it to her. Tittejt 5 kelmiet bl-Ingliż. Għandna ngħiduha f'kelma waħda. Jiena nisfida d-dat champion li ħareġ b'dawn l-ideat. Jgħidilna laqqas li kienet idea brillanti ta' ġifieri, imma hawnhekk tirrealizza l-assurdità ta' ċerti affarijiet. Kif sanħawdu t-taħwit. Ġifieri, imma blaqwa li kuntentaw l-ideoloġija. Irrelevant. Ġifieri, ġa fil-Malti l-istudenti tagħna noħolqu sfreġju. Aħseb wara. Ġifieri mhux aħjar nal-mhom jiktbu jaqraw, jafu li hemm majn f'kelma, jew hemm makka, jew sewwa. Qabel ma nispiċċaw. Hija l-kelma gender. Id-definizzjoni tal-kelma gender bil-Malti ġeneru. Imma tispiċċa hekk. Gender is hence strongly linked to a society's expectations and is not exclusively a biological matter. It was never a biological matter. Gender was always a linguistic, grammatical matter. 50 żenilu l-kelma gender, 60 ġenil, kienet tintuża biss fil-grammatika biex tiddeskrivi nom, jekkux maskil, jekkux familji, jew jekkux neutrali. Ma kell m'għandux x'qasam xejn ma' sess. Meta titkellem fuq bioloġija, titkellem male u female. Jew female. Biology titkellem fuq sex, ma titkellimx fuq gender. U hawnhekk biex tifhimhom dawn l-affarijiet avvintom wieħed jismu John Money ta' dit-teorija ħareġ bija u morru waqraw u skopru minnu dal-John Money, biex ħanajdilkom jien. Għajmilkom naqqa l-kurzita, morru waqraw minn kien.
x'razza ta' persuna kien. L-esperiment So, li wasal u għalih. bat bil-pseudoscience, għax ħafna xjenza ġiet politiċizzata wkoll. U sfortunatament din, apparti li qed nitilfu l-fiduċja fil-politika, ħan nispiċċaw nitilfu l-fiduċja fix-xjenza wkoll. Ħafna mix-xjenza tiġi politiċizzata, minn climate change sa COVID sa whatever, qed tiġi politiċizzata, mhux biex niskopru l-verità xjentifika, imma biex immexxu aġenti politiċi. So, u l-bnieda ma jispiċċa. La jemmen fil-politika. U laqqas jemmen fix-xjenza. Lem risqin, lem risqin. Kif semmejt tant tajjeb Ġon, għandna anke attak fuq il-lingwistika u Fuq il-lingwa, u fuq is-sens komun, għax hekk bniedem ħanoqogħdu ngħidulu intom. Issa hawnhekk, dan aktar ħangef x'inhu muħtan nies ta' hawnhekk, jiġifieri dan literalment ma nafx fejn ħanaslu ġifieri. Dawn l-affarijiet. Ħanajdlek fejn ħanaslu li eventwalment jikkollassa kollox, u mbagħad nerġgħu nibdew mill-ġdid. Pero ħbib tiegħi ħalli nagħmlu il-konklużjoni u naslu fit-tmiem ta' dan il-programm. Jekk tibdew tindonaw għadna fil-bidu biex nitkellmu fuq dan id-dokument. Baqanna sas-sajf nitkellmu fuq ftit paġni f'kull programm. Wieħed jibda jifhem f'liema diffikultà illum qegħdin ngħixu u għada iktar millum. Hemm dokument lest imħejji li għad diġà qed juri li għad tridu jgħaddu liġijiet mill-pajjiż li anke fuq il-birth certificate, fuq il-ċertifikat tal-magħmudija, lanqas jibqa' jinkiteb jew tidher ir-referenza tat-tifel jekk hux boj jew ger. Jiġifieri qegħdin u sa nkunu qegħdin ngħixu u sa ntellaw il-ġenerazzjoni ta' tfal tagħna. Aħna qegħdin nitkellmu fuq tfal li għandhom 6, 7, 8, 9 snin ta'. Sa nibdew intellaw dawn it-tfal tagħna warahom jiġu tfal oħrajn. Nippruvaw skont dan il-policy li qegħdin naraw. F'soċjetà fejn m'hemmx iktar referenza lejn id-differenza ta' x'jagħmel raġel u x'tagħmel mara. X'inhu r-raġel u x'in il-mara. Imma meta niġu biex ngħixu bejnietna u nirrelataw bejnietna, aħna se nibqgħu irġiel u nisa. Imma biex min jaf nisperaw. Mhux transhuman iriduna daw. Aħna sissa għadna raġel u mara. Pero ejjew ma nitilfux it-tama fid-dinjeta tal-bniedem. Jekk ħanibqgħu sejrin hekk għada pitada, tiġà bdejna nitilfu t-tifsira ta' xi tfisser demokrazija. Għax illum id-demokrazija ta' pajjiż bażwarnija. Id-demokrazija ta' pajjiż kważi illum b'dawn it-tip ta' teoriji ta' New World Orders u min irid jaħkem id-dinja is-sabiħ tal-identità individwali ta' pajjiż b'xi mod jew ieħor jridu nerġgħu niġġieldu biex nirbħuh lura. Imma daqshekk ieħor se nkunu qegħdin nitilfu b'dan it-tip ta' ideoloġija tal-ġeneru li jiddispjaċini ninnota qed nara ż-żewġ partiti fil-Parlament jaqblu dwarha biex ta' barsi jkunu hekk imsejħa moderni, imma li issa nitilfu permezz tagħha id-dinjità tal-identità tagħna, id-dinjità umana. U jekk nitilfu id-dinjità umana mill-imġiba ta' bejnietna, allura veru nkunu qegħdin ngħixu jew immorru lura biex ngħixu fl-animal farm. U allura dak ikun ifisser li nkunu qegħdin ngħixu f'soċjetà fejn kif għedna fi ftit programmi ilu nafġu fuq xulxejn biex nirnexxu. Min jaffeċ wieħed fuq l-ieħor. Dik mhix id-dinjità umana. Aħna rridu nibqgħu nemmnu li kapaċi niġġieldu biex insalvaw il-valuri il għaliex hekk irridu soċjetà li tibbilanċja lilha nfisha u tibqa' tirrelata wieħed mal-ieħor. Ta' bnedmin għandna bżonn il-loġika tal-valuri. U wieħed mill-aqwa valur li isaħħilna l-loġika tal-identità tagħna huwa l-valur tad-dinjità umana. Ejjew ma nħallux dawn l-ideoloġiji ikissru s-sabiħ tad-dinjità umana tagħna.
nagħmel minn hawnhekk appuntament għal bħallum ġimgħa u nkunu qegħdin nitkellmu fuq suġġett ieħor interessanti. Il-ħelsien. Ħankunu għadna kemm din il-ġimgħa ċelebrajna l-ħelsien imma l-ħelsien veru. F'dawn iċ-ċirkustanzi li qegħdin ngħixu fihom. Xi fisser? Imbagħad il-ġimgħa ta' wara nerġgħu nirritornaw biex nitkellmu fuq dan is-suġġett u jkollna mistieden ieħor. Imma mbagħad jarġa' wara jkollna nerġgħu mistieden il-Ġon. U hekk nitkellmu fuq dan is-suġġett imma minn perspettiva differenti ta' mistiednin differenti. Grazzi u nżommukom informati bit-taħwit kollu li għaddej f'din id-dinja. Grazzi.